Merba tfal, illum ħanaqraw il-ktieb M'hemmx isbaħ mill-verità. Dan huwa kitba ta' Ruth Frendo, pubblikazzjoni Promotions Limited b'kollaborazzjoni mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. U ħanibdew billi naraw x'tajdilna l-ħarsetta. Il-ħarsetta tajdilna hekk. Illum biżball Anna tkisser in-nuċċali ta' Whitney. Imma ma tajt bxejn lil ħabibta. Għalhekk Whitney tispiċċa taħseb li tilfet in-nuċċali. Mingħajru Whitney ma tistax taqra ir-riċetta li għandha bżonn. U allura ma tistax tagħmel il-kejk għal sħaba. Sadattant Anna tkompli taħbi il-verità. Tajt Whitney se jkollha tħassar il-festin. Min jafx se jiġri. Ejja ħanaraw tfal. M'hemmx isbaħ mill-verità. Illum Whitney u Anna qabżu qabża sal-librerija. Marru jfittxu ktieb ta' riċetti għax Whitney xtaqet tagħmel kejk speċjali għal sħaba. Whitney ma setax tilħaq il-ktieb li kellha bżonn. Għalhekk peress li Anna itwal minn Whitney enita tniżżel il-ktieb li kellha bżonn minn fuq l-iskaffa. Anna mxi dritt għal ġol mejda. Il-vażun ta' fuq il-mejda għal naqra ma waqax. Whitney ħallit in-nuċċali tagħha fuq il-mejda. Sakemm marret tfittex xi żewġ kotba oħrajn. X'waħda din biżball Anna kisret in-nuċċali ta' Whitney. Anna ma riditx li ħabibta tinduna li kisret ilha n-nuċċali. Għalhekk Anna bdiet ħbiet in-nuċċali imkisser wara dara. Lura d-dar Whitney ndunat li n-nuċċali sparixxa. Mingħajr in-nuċċali ma setax taqra r-riċetta u lanqas ma setax tagħmel il-kejk għal sħaba. U issa x'kienet ser tagħmel mela? Peter, Clyde u Henry kienu mdejqin ħafna. Imma l-iktar waħda mdejqa minnhom kollha kienet Anna. F'daqqa waħda lil Henry ġiet idea. L-orsini marru il-librerija biex ifittxu in-nuċċali ta' Whitney. Huma qalbu kullimkien taħt il-kuxxini, bejn l-iskafef, fuq il-pont, taħt il-mejda, kullimkien. X'waħda din? Anna baqgħet mixja dritt għal ġol mejda. Din id-darba l-vażun ta' fuq il-mejda inqaleb. Imma Clyde irnexxielu jaqbdu bl-eżatt. Għall-erbieħ ma nkisirx reġa' il-vażun. L-orsini għamlu sigħat sħaħ ifittxu in-nuċċali ta' Whitney. Kullimkien qalbu. Anna kienet taf li dan kollu kien tort tagħha u għamlet ħafna f'qalbha. Fl-aħħar Anna iddeċidiet li turi in-nuċċali mkisser lil Whitney. Anna qalet il-verità lil ħabibta. L-orsini l-oħrajn baqgħu mistaġbin, imma kulħadd kien kuntent b'Anna talli hija qalet il-verità.
Whitney sewwit in-nuċċali b'kolla speċjali. In-nuċċali ma baqax miksur, xi pjaċir. La darba kellha n-nuċċali setat taqra r-riċetta u la setat taqra r-riċetta Whitney setat tagħmel il-kejk tant mistenni. Lest il-kejk, ta' xinu dal-kejk tant speċjali. Taċċi rasa. Il-kejk veru tajjeb. Kulħadd kielu bil-qalb. L-orsini kollha kienu kuntenti ħafna issa, imma l-aktar waħda kuntenta kienet Anna. Kienet Anna li qalet il-verità. Illum l-orsini talmu li għandna dejjem ngħidu il-verità f'waqta. Ħalli kulħadd ikun kuntent. M'għandniex nibżgħu milli ngħidu l-verità, speċjalment meta nagħmlu xi praspura li tista' toħloq l-inkwiet. Fl-aħħar mill-aħħar kulħadd jista' jiżbalja kulħadd. Ara, Whitney waħlet il-vażum mal-mejda bil-kolla speċjali biex ma jerġax jinqaleb. Idea tas-sew tajba, imma tot biss għal min jgħix fid-dinja tal-orsini ta' aħna ma nistgħux imwaħħluh bil-kolla. U hekk tispiċċa din l-istorja, però hawnhekk għandi eżerċizzju għalikom li intom ħatamlu id-dar. Jien għandi dawn il-mistoqsijiet. X'kienu qegħdin ifittxu Whitney u Anna fil-librerija? Tiftakru x'kienu qegħdin ifittxu fil-librerija? Lil Henry ġiet idea biex jgħin lil Whitney, x'kienet din l-idea? X'qalet Anna? X'qalbet Anna minn fuq il-mejda? X'użat Whitney biex issewwi n-nuċċali? L-orsini x'talmu minn din il-ġrajja? U minn din il-ġrajja nitalmu aħna wkoll li għandna dejjem ngħidu il-verità. U issa hawnhekk jien għamiltilkom din il-kraft ta' l-ors. Kif issir din il-kraft tal-ors? Jiena ħanurikom kif tistgħu tagħmluha intom ukoll id-dar. Mela l-ewwel net li għandkom bżonn tibdew taqtaw fil-kartonċin dawn il-biċċiet. Għandna bżonn il-widnejn, waħda, tnejn. Inkomplu l-widnejn billi naqtaw tnejn ta' kulur differenti daqsxejn iżgħar biex ikunu jistgħu jeħlu ġol widnejn u hekk ħanurikom kif tridu tlestu l-widnejn twaħluhom hekk intom ukoll fuq il-parti l-kbira tal-widna. Dawk huma l-widnejn. Hawnhekk għandi żewġ xriki żgħar għall-għajnejn, żewġ xriki żgħar għall-għajnejn. U hekk kull ma jkun jonqosna mbagħad il-parti tal-imnieħer. Mela għamilt ovali, waħda ovali u oħra ovali daqsxejn iżgħar li huwa l-imnieħer. U din imwaħluha hawnhekk. Il-ħalq impenġuh hekk aħna. U issa ħanibdew nagħmlu il-wiċċ biż-żeba u ħanurikom kif. Mela hawnhekk għandna l-kartonċina, ħanaqbdu żeba kannella u ħanam iż-żeba fuq il-karta forma ta' ċirku. Issa ħanużaw furketta, tfal, u bil-furketta ħanieħdu gost
inħawdu din iż-żebba fuq il-karta. Ħanieħdu gost inħawdu din iż-żebba. Ekka niffurmaw il-wiċċ tal-ors. Peress li l-ors għandu ħafna pil, għalhekk aħna rridu nimlewh naqra. Kif inlestu dan, nistgħu inħalluh jinxef daqsxejn u nkomplu billi inwaħħlu il-widnejn l-għajnejn tal-ors. U l-imnieħer u l-ħalq. Da għamiltom kulur differenti, l-kuluri, tistaw tażlu l-kuluri li joġbu lilkom. U hekk hawnhekk għamilna l-ors tagħna. Nispera li din l-attività tippruvaw intom ukoll id-dar u tieħdu pjaċir tagħmluha u nerġgħu niltaqgħu m'għandhomux saħħa tfal.